L-odwa tajba lil kulħadd lilkom u l-dawk li qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom ilkoll. Ħuti, inġbarna fl-imkien dan il-post qaddis id-dar ta' Marija b'mod speċjali biex flimkien iċċelebraw dil-Ewkaristija. Biex ikun jistħoqilna biex inkunu denji ngħidulu mulej aħfrinna il-ħtijiet tagħna. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru. Min-naħa tiegħi se noffri għall-erbieħ ta' Jeffrey Kasaki, Clementa Brigonje u Lora Lagana. Int it-triq vera li twassalna għalant Alla il-Missier mulej ħnina. Int li qalbek ħelwa u wumli dejjem lest li taħfer lil kulħadd Kristu ħnina. Int l-avukat difensur tagħna quddiem Alla il-Missier mulej ħnina. Iħenn għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Aħna nagħmlu l-qalb u nsejħulek Missier. Saħħaħ fina l-ispirtu tal-uliet adottivi tiegħek biex jistħoqilna niksbu l-wirt li jinti wetna bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktieb ta' Ġoswe. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Ġoswe: illum nibda nkabbrek f'għajnejn Iżrael kollu biex ikunu jafu li kif jien kont ma' Mosè hekk inkun miegħek. Issa ordna lil qassisin li jġorru l-arka tal-patt u għajdilhom: kif taslu sa xfar l-ilma tal-Ġordan iqfu fil-Ġordan. U Ġoswe qal lill-uliet Iżrael: ersqu l-hawn u isimgħu l-kliem tal-mulej Alla tagħkom. U żied jgħidilhom Ġoswe: b'dan tarfu li Alla l-ħaj qiegħed f'nofskom u sejjer ikeċċi minn qudiemkom il-Kananin, il-Ħittin, il-Ħiwin, il-Periżin, il-Ġirgażin, l-Amurin u l-Ġebużin. Araw, l-arka tal-patt tal-mulej sit l-art kollha sejra tgħaddi qudiemkom fil-Ġordan. Ma lill-qassisin li jkunu jerfgħu l-arka tal-mulej sit l-art kollha iniżlu riġlejhom fl-ilma tal-Ġordan. L-ilma tiegħu joffroħ waqt li l-ilma ikun nieżel. X'ħin in-nies telqu mill-erejjex tagħhom biex jaqsmu l-Ġordan, il-qassisin li kienu jġorru l-arka tal-patt marru qudiemhom u meta r-raffejja tal-arka waslu sal-Ġordan u riġlejn il-qassisin li kienu jġorru l-arka messew ma' xifer l-ilma li fi żmien il-ħsad kollu il-Ġordan ikun mimli sa fuq ix-xtut tiegħu. L-ilma nieżel min-naħa ta' fuq waqaf u qam gozz wieħed, il-bogħod ħafna ħdejn Adam, il-belt li qiegħda ħdejn Saretan. L-ilma nieżel lejn il-baħar tal-Arabija, il-baħar il-mielaħ, ġie fix-xejn għal kollox u l-poplu qasam bis-swit Ġeriko. Il-qassisin li kienu jġorru l-arka tal-patt tal-mulej waqfu fin-niexef f'nofs il-Ġordan u l-Iżraelin kollha baqgħu jaqsmu fin-niexef sa mal-poplu kollu għadda l-Ġordan. Il-kelma tal-mulej. Għas-sal minn wieġbu Alleluja, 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 Alleluja. Meta ħareġ Iżrael mill-Eġittu, Ġakob minn fost tal-sin barrani
Ġuda sar is-santwarju tiegħu, Iżrael is-saltna tiegħu. Alleluja, alleluja. Il-baħar raħ u ħarab, il-Ġordan reġa' lura, qabżu bħal kbiex il-muntanji u bħal ħrief il-għoljiet. Alleluja, alleluja. Xi ġralek baħar biex taħrab, xi ġralek Ġordan biex terġa' lura, xi ġralkom muntanji biex taqbżu bħal kbiex u intom għoljiet biex taqbżu bħal ħrief. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek, allimni il-kmandamenti tiegħek. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qarri mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Pietru resaq lejn Ġesu u qallu: mulej, xi kemm il-darba irrid jonqos neħija biex jien naħfirlu. Sa 7 darbiet. U Ġesu wieġbu: ma ngħidlekx sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-saltna tas-smewwiet nistgħu nxebħuha ma' wieħed sultan li rid jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan, ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddhomlu, is-Sinjur ordna li jinbijew u martu u liedu u kull ma kellu ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddej jinxteħed qudiemu jitolbu jgħidlu: Sinjur, stabar ftit bija, kollox irrodlok. Is-Sinjur ġietu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih 100 dinar. Qabdu minn onqu u beda jafsu. Ħallas dejnek għallu. Il-qaddej sieħbu jinxteħed qudiemu jitolbu bil-ħnina u jgħidlu: stabar ftit bija u rrodlok. Imma dak ma redx jaf, mar u xeħtu l-ħabs sa ma jrod kull ma kellu jagħtih. Sħabu il-qaddej jaraw il-ġrajja u kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-sultan tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bata għalih u qallu: ja qaddej ħażin, meta jien ħfirtlek dak id-dejn kollu wara li tlabtni bil-ħniena, ma kienx imissek int ukoll tħenn għal sieħbek kif ħennejt jien għalejk? U saħan bl-aħrax is-Sinjur u taħ f'idejn min jaħqru sa ma jrod kull ma kellu jagħti. Hekk jagħmel lilkom missieri li hu fis-smewwiet jekk ma taħfrux lil xulxejn minn qalbkom. Kif temm dan id-diskors Ġesu telaq mill-Galilija u mar il-Ludija fl-inħawi li hemm mill-Ġordan. Il-kelma tal-mulej tifħej kelma fuq il-Vanġelu. Il-Vanġelu ħafejf biex issa ngħaddi ngħid kelma fuq l-ewwel lezzjoni. Il-Vanġelu ħafejf. Ħafejf. Biex tipprattikat mhux ħafejf imma t-tagħlima ħafifa. Jekk taħfer jaħfrulek, jekk ma taħferx ma jaħfrulekx. Il-missierna aħfrilna dnubietna bħalma aħna naħfru
nil-minu ħadi. Però ħut il-eżies u kull min qed jismani bit-television meta taħfer tħoss paċi f'qalbek ta'. Ibes ta' biex tagħmel l-ewwel pass, ibes. Imma wara tħoss għasel ġo qalbek, ħlewwa, paċi. Paċi. U dinej waħda mill-liġijiet ġodda tat-Testament il-ġdejd, il-maħfra. Għax l-Antik Testament kien jgħidlek int tista' tonqos il-sieħbek daqskemm naqsek. Il-famuża espressjoni għajn bajn, kilwa b'kilwa, naqgħodu sejjin hekk impattu l-xulxin. Allura mnifqu qatt. Ma nifqu qatt. Ġesu qallhom dan il-kmandament ġdid ta' Ġesu l-maħfra. U Ġesu mhux biss għallem ta' fawx, imma tagħna l-eżempju minn fuq is-salib. ħafer. L-ewwel lezzjoni. Bdejna naqraw is-sitt ktieb tal-Iskrittura, is-sitt wieħed. L-ewwel qrajna mill-partijiet mill-ewwel ħamsa, l-Ġenesi, l-Eżodu, Levitiku, Numri u Deuteronomju. Dawn kotba speċi jmexxuna poplu ħareġ fid-deżert, mirakli, ilma, manna, dgergejr, jadoraw lill-loġol. Issa ħajidħlu waslu biex jidħlu fl-art imqazza. Mosè imut jara l-art imqazza u ma jidħolx fija u jafda ir-responsabilta f'Ġosuè. Ara fejn hu Ġosuè. Il-mulej qal lil Ġosuè issa hu jikmanda, mhux Mosè. Mosè miet fuq il-muntanja Nebo. U Ġosuè bin-nies li kellu miegħu li ħareġ mill-Eġittu min jaf kemm mietu ta' u twildu għax damu. Ħajdaħħalhom minn art għall-art tagħhom u kellhom jeħtieġilhom jaqsmu xmara għadha hemm xmara Ġordan. Il-maħellu. Tibda mill-muntanja Hermon jiżel l-ilma, tibda xmara, tidħol fil-baħar tal-Galilija u tibqa' ħireġ samma tasal fil-baħar il-mejjet. Hawnhekk isejjaħlu il-baħar il-mielaħ. U Alla kellem il-Ġosuè qallu issa ħan naqsmu u hemm l-arka jfisser Alla preżenti. U tant kellhom rispett lejn l-arka illi ma kunux jerfewha l-irġiel imma l-qassisej. Qasmu għall-art imqazza u ġrat xi ħaġa simili bħal baħar tal-qasab l-ilma tal-Ġordan waqaf sa x'ħin in-nies qasmu bl-arka u dak kien ifisser li Alla magħhom u li Alla qiegħed jieħu pjaċir b'dak kollu li qegħdin jagħmlu. Għax għamilta bieħed ikollu lil Alla miegħu. Alla ikompli jgħinu, ikompli jbirku u ikompli iqazzu. Inqumu bil-wifq. Ħuti, induru lejn Alla l-Missier u nitolbuh jiftħilna qalbna għal maħfra u l-imħabba, għal papa, l-isfijiet u saċerdoti biex bl-eżempju tajjeb tagħhom jaħfru n-nies nitolbu. Għas-soċjetà sabiex tinqered minn ġofija darba għal dejjem il-vendetta u s-saltan il-paċi nitolbu. Għal min qed ibati il-konsekwenzi ta' xi azzjoni ħażina li jirċieva sabiex jasal jader u jaħfer nitolbu. Għall-erwieħ li hemm fil-purgatorju jistennew it-talb tagħna biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Ilqa' nitolbuk mulej dawn it-talbiet tagħna bl-interċessjoni ta' Ommok bi Kristu Sidna.
jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla, il-Missier li jista' kollox. Ħares bis-slim mulej lejn il-Knisja tiegħek u wilqa l-offerti li qiegħda tagħmillek għax kont int fil-ħnina tiegħek li tajta l-grazzja li toffri jomlok u bil-qawwa tiegħek biddilhom għalina fis-sagrament tal-imħabba bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq, nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġil tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int fit-tieba tiegħek ħlaqt il-bniedem wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu fil-ħnina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Dak ifaħħru l-kobor tiegħek l-anġeli iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Fl-imkien ma tagħhom il-qani tolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek Qaddis. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja. Osanna. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibatiħ għall-ħobs, radd il-ħajr, qasam tali dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħek. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' radd il-ħajr tali dixxipli tiegħu qalilhom ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xi għożbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-qaddejja tiegħek Ġeffri Kasaki, Klementa Bdigoni u Lora Lagana. Daħħal lilhom u l-erwieħ fil-purgatorju. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-berrija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna, jitqaddes ismek, ikun li trid kif is-sema, ħobżna, aħfrilna dnubietna
bħal ma naħfru l-minu ħati. La ddaħħalniex fi tiġrib. Isna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tijek il-paċi fi żminna biex nkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek, għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnubiet tad-dinja u tagħna. Ħenjin aħna dal-għodu li ġejna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej. Taħt is-saqaf tiegħi iżda għid kelma waħda, il-ġisem ta' Kristu iħaresni għal ħajja ta' dejjem. Amen.
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Inselmu lil Marija, slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija mtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem, itlob nitolbuk mulej biex itqarbina li għamilna bis-sagramenti tiegħek is-salvana u twettaqna fid-dawl tal-verità tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu is-Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna